L-Epifanija tal-Mulej. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. ħajjiddi wiċċek. Id-dawl tiegħek wasal. Jiddi fuqek sebħ il-mulej. Ara d-dlamijiet jiksu l-art u sħab iswed il-popli. Iżda fuqek jiddi l-mulej u s-sebħ tiegħu ifittx fuqek. Il-ġnus qed jimxu fid-dawl tiegħek u slaten fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u ara il-koll miġbura ġejjin għandek u liedek ġejjin mill-bogħod u bnietek iġorruhom fuq id-dirajn. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi u tħabbat u timtela qalbek għax fuqek taqa' il-kotra tal-ġid tal-ibħra u l-ħana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' iġmla għad jattuk, l-iġmla żgħar ta' Midjan u Efa. Il-koll minn Seba jiġu, mobbija bid-deb u l-inċens u jxandru it-tifħir tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Tħaddar fihom l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isalta minn baħar sa baħar u mix-xmara sa truf l-art. Il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Is-slaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-regali. Is-slaten ta' Seba u ta' Saba għotjiet iġibulu. Iqmuh is-slaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Għaxu jeħles lil-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħen għaddajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. It-tien qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal-ġid tagħkom, jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni l-misteru. Danu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lil bnedmin bħalma issa ġie irrevelat lill-apostli qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu, jiġifieri lill-pagani huma msejħa biex ikollhom semm mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom semm mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlehem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut. Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwat u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwielet il-Messija. Huma qalulu f'Betlehem tal-Ludija, għax hekk inkiteb mill-profeta, u int Betlehem art ta' Ġuda, le m'intix li żar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jara l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi mbagħad sejjaħ lill-maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħathom Betlehem u qalilhom morru, staqsu sewwa t-tifel
u meta ssibuh ejjew għajduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-sultan telqu u wara. Il-kewba li kienu raw tiela bdiet tmixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba intlew b'ferħ kbir tassew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' Ommu Marija inxtaħtu fl-art imuh. Fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali, deb, inċens u mirra. Imbagħad billi kienu imwissijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn artom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej.